Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Welby's Supermarket, Dacia Malta, Burger King, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Valletta Glass, Positive Parenting Malta. Welby's.mt, your favourite online supermarket. Free delivery on orders of €65 or more. U mi għajlu għandi li Raiza Brinkat Newell. Tajjeb għattu? Tajjeb. Pero kif jafu ħafna nis my trio. Ekku. Tajjeb għaxek inti kont bdejt. L-għalad grazzi tal-li ġejt. Grazzi li l-ek. Raiza, meta kont zaħira, xrit tissir, min kienet? X'kienet tagħmel? Kienet hekk babli, kif nafuk fuq l-stories? Min kienet Raiza? Ara tista' tgħid li minn mindu kelli ommi dejjem tiġri bija l-istess mod kif niġri jien bħalissa fuq it-tip tax-xogħol tiegħi. Jiġifieri l-mammi tiegħi kienet innotat fija li nħobb nuħu ritratti, li nħobb il-mammi kienet tajli titawweċ, kull fejn morru dejjem titawweċ, kienet tajli għaf dejjem titawweċ, jekk morru x'imkienu daqqew id-diski b'xi mod irid nitla' fuq is-siġġu, irid nisfen, kont nuħu pjaċir. U l-mammi mbagħad qalt li trid tipprova modeling. U dak iż-żmien insomma daħlitni. Għax jisu l-unika ħaġa li kellna dak iż-żmien. Nista' jew modeling. Eżatt. Taf kif? U ġobni ħad pjaċili u bdejna bil-fashion shows, nitawweċ, komplejt, għalmenu flok nitawweċ id-dar, kont nitawweċ il-lessons. U tħalt il-modella ma' Surossi, u naħseb, nselmila milaw il-su, naħseb minn hemmhekk ftaħt it-triq li vera xtaqt li nagħmel jien lillum il-ġurnata ġi tista' tgħid ix-xogħol tiegħi. Apparti li konna nitlu competitions, kont nuħu pjaċir nagħmel reklami, nkun miżieda fi programmi ta' tfal, photo shoots għal fuq magazines partikolari, ġifieri l-mami tiegħi u d-dadi tiegħi flimkien dejjem kienu jiġru bija fil-weekend għandna hekk ta' Raiza għandna hekk. Bqajt sakemm kbirt. Meta sir tomba twaqaf ftit. Imma jiena nemmen li il-frott tax-xogħol tiegħi tal-lum forsi il-konfidenza li għandi fuq il-kamera, li ma nistħix anke fejtlu ritratti, ma nistħix anke nitkellem man-nies, huwa kollu ġej mit-triq li fetħuli l-mami u d-dadi tiegħi. Però isek inti tiġa kellek dak it-talent. Kont huma enewni. Taw każ? Taw każ dak li joġobni, dak li xtaqt nagħmel. Inti sirt mama ta' età tenera, ta' dek 16. Kif? Għajd li ġara, kif rinexxilek, kif rabbejtu? L-ewwel nett kien xokk kbir. 16. Xokk għalija, xokk għall-parents tista' timmaġina. Kont għadni tifla jien u rrid nara kif ħarrabbi tifel. Pero, again, għataj li l-parents, imma l-parents kienu parti kbira minna di. Il-parents ġifiri, they stuck by you. Daw ħarsu lej xurxin u għalu, memx option oħra, diridu nejnuwa, xħan għamlu. Jiena bħala tifla, kelli sħabi li kellhom tfal ta' zaħira li forsi il-parents rabbew għomu ma tfal tagħhom u bdew joħorġu. Jien minn dejjem ma żilx dik it-triq. Sewa xtrabbejt ħafna f'ambjent ta' familja dejjem maqudin li għatle jiena ħan nipprova nibni relazzjoni għalkemm għadni żgħira. Dejjem xaqt li rabbi jien għalkemm enewni ħafna kemm in-nannit tat-tifel ġifieri u l-parents tiegħi, imma rrid nieħu l-irwol ta' mama. Ma jfisirx ma kontx noħroġ ta', però rrid li nipprova ir-relazzjoni ma' missier it-tifel. Rrid li ma ngħidx ma provajtx. Rrit niprofa. Inti mort tgħix għal-rasek? Teta zaħira ġifieri ngħidu mbagħad 17. Ma xtaqx li nibqa' ngħix mal-mami u d-dadi tiegħi. Mhux għax kienu jindaħlu biss ta' ġifieri, imma
Rrit nara jien kif ħajnexxieli innadda finsajjar immur għax-xogħol, speċjalment rrit nara r-relazzjoni tiegħi ma' missier it-tifel kif ħadd iżvolġi, kif ħadd iftaħ. Kont għadek vera. Żgħira u kont immur għax-xogħol jiġu l-mami. Kont insu, il-mami kienu jiġu għalija jieħduli t-tifel iwaslu lili x-xogħol u bżomm li t-tifel id-dar. Imma kieku ma kienx hekk Mel, kieku ma kontx naf kif ħadd iżvolġi r-relazzjoni tiegħi ma' missier it-tifel. Għalix kieku konna nibqaw komdi għand il-mami tijaj, il-mami sajrinna, u jiġi mix-xogħol kil, jien bil-bej. Ma kienieċ kif xtaqtien il-familja għal-kemm orrajt, mbagħad xorta ma spiċċaċ kif xtaqtien, imma dejjem provajt. Kellek jisek inti din il-viżjoni ta' familja u dejjem xtaqt minħabba ma komissierek u dejjem xtaqt tilħaq dik il-viżjoni, dejjem hekk, it was your ultimate u dejjem xtaqt għax biex ta' 17 l-ewwel net illum il-ġurnata kważi ħadd ma jitlaq id-dar ta' 17. Naħseb laqqas jitilqu mid-dar ta' 25. U inti tlaqt ta' 17 għax vera xtaqt tibni. U vera xtaqtina il-parents jikbu. Mux hekk. Daw, fil-li orajt vera kienem ikunem dak il-ġliet fil-bidu ma li tajtom ix-xokk, ovvja ma t-tijom xtort, imma mbagħad pregnant, isegwuni, jgħinuni, inkabru dan il-baby, ġi l-baby d-dar, dal-baby ġab ferħ enormi, insejna mux il-ġliet li ġilidna. Mbagħad dal-ferħ kelli nerġa' noħodulhom minn ġod-dar tagħhom. Kienet ibsa, imma jimprovajt infemhom li jismani għal ġid tat-tifel u ta' relazzjoni li nixtieq nibni ma' missier it-tifel. Però sfortunatament xorta ma rnexxilix nagħmel dik il-familja. Kienet ibsa lik ukoll. Kienet ibsa biex noħroġ minna, ġifieri tifel kienet għandu 8 xhur, kważi 9 xhur. Ġifieri f'dawk it-8 xhur tista' tgħid li pruvajt minn kollox. Kemm jien u kemm missieru għax mhux ħanitfaħħa fuq missieru. Ġifieri li aħna pruvajna to make it work, to make it right għal dan il-baby. Konna żgħar, vera konna żgħar, meta naħarsu lejn xulxin illum il-ġurnata ngħidu dak kien id-destin tagħna. Li nġibu tifel fid-dinja flimkien. Dak kien ma kienx id-destin li konna familja flimkien li norqdu kollha flimkien. Kienet ibsa ma stajtx nifhem se jiġri minni, ma stajtx naċċetta li r-relazzjoni tiegħi ħadd ispiċċa, l-iktar ħaġa li kienet iddejjaqni tant dejjem I wanted a family li dejjem ngħid min ħajħodni issa b'tifel? Min ħajtwekka bija b'tifel? Isek inti kellek din il-viżjoni tiegħek, pruvajt ħafna taħdem għaliha. U f'daqqa waħda isek you ended up in your worst nightmare. Eżatt. Li għal-bidu kont ngħid aħjar ma provajċ. Aħjar kelli l-baby waħdi u kont mill-ewwel nibda l-proċess, taf kif? Imma llum li għaddew ħafna snin ngħid le alla provajt għax m'għandix regret. Anke meta nirrakkonta t-tifel aħna konna ngħixu flimkien, it-tifel ma jiftakarx. Mhux hekk. Ngħidu mela aħna konna ngħixu flimkien, naf kemm konna nsajru, konna qas idea m'għandu, imma almenu għandix nirrakkontalu, regret m'għandix. Għandek xi ftit memorji ma' missieru. Għandi, ekku. Li tista' tkellem fuqhom. Tgħid ma' Chris daħal kmini, ġifieri. Daħal kmini wkoll, għax ilkom ħafna konta dik żgħira wkoll. Tifel kellu 1. So few months wara li spiċċajt minn ma missier it-tifel isu kienu li u kien ġa ħabib tal-parents tiegħi, ġifieri kont naf ġa minnu u kollox. Imma meta rajtu qisu laqani bit-tifel naħseb jekk tkun tridu 8, dak il-ħin tkun tridu 10 għax il-allu aċċetta t-tifel. Dik xi ħaġa kbira. Fatti anke meta nargumentaw ġieli l-mami tajli rajs ftakar, mhux biss forsi dik in-naqa ħażina li ġieli għamel u niġġieldu normali, ftakar kemm iħobb it-tifel. Dik ġa ħafna points. U kellu naħseb sena t-tifel, sena hekk kellu. U t-tieni baby malajr ukoll. Kellek 19. Ngħidlek ġarali. Ma li rajtu li Chris ma kienx dak it-tip ta' ġuvni li isma' ħammorru x'imkien weħidna sib mument fejn il-mam iżommlok it-tifel għax jien nixtieq nagħmlu weekend x'imkien no. Kien mill-ewwel the father figure ta' dan it-tifel.
Dejjem missieru qatt meskludejtu fil-ħajja tat-tifel għax dik kienet priorità. Ħafna mill-familja tiegħi u anke forsi l-parents dak iż-żmien kienu jgħidu li l-inqas li jarah l-aħjar. Jien kont kontra. Fatti l-avukat tiegħi dejjem ngħidlu le, skemm narah jien jarahu, skemm jarahu narah jien. Flimkien għamennieh. Issa rajt, is-sitwazzjonijiet mhux ta' kulħadd l-istess, jiena nitkellem fuq tiegħi. Jiena dejjem xtaqt li dan it-tifel meta jikber qatt ma ngħidulu miskin. Issek ma jridx jarah missieru, it's up to him. Jew ma rridx jiena. Imma jien inħares lejn dat-tifel u ngħid jekk illum għandu bdiet imur għand missieru jagħmel ġimgħa, jagħmel 15, jagħmel xahar. He's free to go. Why not? Hemm ħafna issues jienu missieru sallum il-ġurnata, iva hemm, imma ma ndaħħalx it-tifel fin-nofs. Jien dejjem ngħid anke fuq is-socials tiegħi, tużawx it-tfal bħala arma. Naf li jekk ikollok aptit għax jekk ma jħallsekx ma turijulux, jekk ma jtikx hekk ma tijulux. Le. Min ħajbati? La jien u laqqasu. Tifel. It-tifel. Eżatt. Ġifieri Chris meta ntqajna flimkien mill-ewwel kien father figure ta' dan it-tifel. Anka li jien personali nsib għajnuna, anka li sempliċement ħriġ minn ġol karozza, ħriġt il-buggy, ħriġt il-basket għandi raġel, figura ta' raġel li qed jgħinni, kienet tiswa ħafna. Meta kont inħares lejh il-mod kif irabbi lil żgħażagħ naħseb tant rittu biex ma nitilfux li għatlu x'taħseb jekk ikollok it-tfal tiegħek. U ma ħsibx darbtejn. Kien għalli lest li kolli ġiġ titfall żgħar. Ġifieri żgħar dejjem inkludih, daqs li kieku huwa t-tifel tiegħu. U kellna baby girl, u kellna lil Paris li hemm sentej bejniethom illum il-ġurnata. L-unika ħaġa li jinġili nixbidlu l-attenzjoni li tant it-tifel tih priorità. Li ġili ngħidlu tinsiex li għandek il-girls. Qed tagħti wisq attenzjoni t-tifel, tinsiex il-girls. Issa jiena d-dar xorta dejjem inrabbihom li qatt ma rrid nisma' isma' x'dak mhux missierek qatt ma tqalet dik il-kelma. Jien dejjem inħares lihom it-tlieta li idhom intkom it-tlieta tiegħi. Ġifieri tweġġawx il xulxin b'xi mod, għaliex ovvjament tan-nofs li tiġi wara t-tifel kienet ġieli tiġi mill-iskola jew titfarfar u tajli ma ġifieri żgħar mhuwiex fully brother. Żgur. Half brother. Kien ikolla dawk il-questions. Tibda titgħallem ir-realtà. Fimt, ħana kont impoġġi magħha nispjegala u ngħidilha inti foka li intkom 1 2 3 tlieta tiegħi. Ekk ngħidilha d-daddies biss huma differenti. Sakemm illum kibret u tifhem is-sitwazzjoni. Għatta dilek surpriża li speċi ta' inti sirt mama b'ħafna responsabilità. Ta' żgħira ħafna, ġifieri jiena llum il-ġurnata meta ħarqina l-ewwel baby tiegħi kelli 35, jiġifieri u inti għandek 35 issa naħseb. Jiġifieri inti għandek 35 u tfal tiegħek issa għandu kemm għandu l-kbira għandu. Għandi 17, 15 u 10. 15 u 10, tajjeb tiegħi għandu 14. Jiġifieri jiena għamilt sa 35. Waħdi. Pjaċir, gawdi, yes. Tħoss tħares lura u tajt inħobbhom ħafna it-tfal tiegħi imma nħoss li tlift jew. Xtaqt li kont momenti, kont f'relazzjoni u tħalt foħra mill-ewwel. Iktar mill-tfal, iktar ir-relazzjoni, għaliex jiena ma kellix dawk il-momenti li sifirna nisa biss. U anka fejtlu tfal, per eżempju, nsifer kemm insifer waħdi l-ħsieb, għamlu lunches, it-tfal ma torqod qatt tranquilla. Illum il-ġurnata nafx inti tajt imma meta kelli 20. Qatt ma dak il-feeling jiena li ħriġ ta' minn 3 ijiem ma' sħabi. U minti responsabbli għal ħadd. Le, ġifieri, ovvjament ikolli nħares lura nixtieq li għamilt imqarsa 20. L-għonet ma konċ imbati dik id-batija kollha anke biex illum il-ġurnata għandi d-dar tiegħi. Għax domt biex kelli d-dar tiegħi għaliex bdejt minn wara jien, bdejt bejt tfal. Għax inti meta tidħol għall-ispejjeż, xorta kelli tfal. Film ma konċ ngħidu le ma x'ħana melek ma nonfoqx hekk biex infaddal għad-dar. Ġifieri, looking back kieku jkolli nagħmel żmien naqra waħdi kont nagħmlu. Il-mamma l-papa inti li jkunu tiegħek tajjeb. Ir-relazzjoni tiegħek tagħhom flimkien għalik kienet kważi ħanuża l-kelma sagra. Però sfortunatament iddeċidu li jisseparaw. Ekku.
x'għamlitlek dik meta qed tara dawk iż-żewġ min-nies li inti għamilt ħajtek kollha tħares lejhom u tajt koppja perfetta u tarhom kienu ta' eżempju kbir għalija. Naħseb u raġuni għalfej dejjem irsistejt li kolli familja għaliex dejjem ħares lejhom. Mod kif rabbewna, kif rabbew lili u l-ħija dejjem għodin, dejjem speċjalment il-papa jaħdem għalina, l-mami trabbilina u t-tfal tagħna. Pero kienet deċiżjoni tagħhom li forsi dak iż-żmien inkont egoista u ma ċettajtix. Ma ċettajta b'xejn, ġifieri naf li llum li għaddew snin ngħid kont egoista vera, però dak iż-żmien kont nirreaktja ta' tifla tagħhom, mhux bħala ħabiba tagħhom. Llum ngħid jekk jien nixtieq nissepara minn mar-raġel ħadd ma ħajżomni. Ma nafx kif nirreact jekk nara tfal kif kont jien kont like nitkaxkar mal-art. Inżomm il-mami mingħajr ma titlaq mid-dar. Kont vera egoista, llum hekk ngħid li kont egoista, ma xtant kont inħobbhom u vera xtaqt li jirranġaw l-affarijiet, imma mbagħad meta bejt niġi f'tiegħi u nitkellem forsi iktar mal-mami, they deserve both to be happy after all. Jaħasra inti kellek dik il-ħolma. Eżatt. Dik il-ħolma li vera li kisrulek il-ħolma, ġifieri naħseb inti lanqas kont qed tara l-feelings tagħhom. Inti il-ħolma kellek. I had this family picture, the perfect family picture li jien qatt maċċettajt li nkisser. Pero il-ħajja tagħhom u b'xi mod jew ieħor, ovvjament by time, kelli naċċetta li la huma l-ewwel u laqqas huma l-aħħar. U kelli ovvjament inħallihom jisseparaw u nħallihom jgħixu l-ħajja tagħhom li xtaqu. Sakemm xorta mbagħad. Mbagħad il-papà. On the same day. Li separaw sena. Sorry. Sena wara. Niprofa nżomm. Same day, 29 June 2022. 29 June 2023 miet. Iktar mentu biex tuħil mis-separazzjoni u konnu gost nara joħroġ ibiddel il-ħwejjeġ kien iċempilli darbtej fil-ġimgħa li mar jixxil omos ġodda x'kienet jonqos beda jkoll healthy. Mur ħabbarni li kellha tkun l-aħħar sena tiegħi miegħu. Tagħna kollha tista' tgħid. Spiċċa kulħadd għalina. It's a feeling li ġili ngħid ħadd ma jista' jifhimni. Għas it-tfal. Ir-raġel forsi fil-bidu kien jifhem id-dwejja u l-biki li nikbi. Illum li għaddew sentej nħossu li m'għadux jifhimni. Kulħadd jibqa' jgħix. Il-ħajja tkompli, jien inkompli. I mean, ġejta u xorta noħroġ nuħu pjaċir. Ma l-unika ħaġa li ddejjaqni hija li ma nistax nerġa' nkun kuntenta b'xejn. Nothing makes me happy at the moment. Tajli għandek it-tfal, is-saħħa, xaw isbaħ mis-saħħa. Bħalissa ngħidlek. Il-papa kien xokk, kien 6 days, miet. Jien bellaħtni meta rrakkontajt li. It's crazy. Taf inti meta jisseparaw il-parents. Mhux ħanajlek għax ġbit sajd. Għax taf il-mami kett tara dal-klip taf kemm. Ma forsi il-mami kienet iktar b'saħħitha. U l-mami taf li s-sajd tiegħi kien il-papa. Għaliex hu kienet ibagħti l-iktar u ħass il-relazzjoni tinkiser. Allura għattila maħtini ċans l-ewwel niħili għal-papa u mbagħad inkompli relazzjoni tiegħek miegħek. Kien sejjer tajjeb, da fimni, spiċċa mara tad-dar ngħadda fil-ħwejjeġ ngħinu. Takar xejlu tam bil-drajer bdej panikja biex jonxor. Ġifieri f'dik is-sena li separaw jiena erġajt ibbildjajt ir-relazzjoni tiegħi iktar mal-papa aktar milli kienet. Ġejn iktar ħbieb. Tuħu ħsibu. Eżatt, daku. Bad f'daqqa waħda dal-bniedem jispiċċa u ħadd ix-xokk jien.
Għamilt kollox jien, libistu jien, preparajtu għal-cremation jien. Għat maħsibt fħajti li ħanna għaddi minn di li għaddejt. Illum il-ġurnata nħares il-qoddim u najda kollu li jiġi qoddim wiċċi. Laqqas biss jibda minn dak li għaddejt. Kemm kellu żmien, papa? 56, sorry, dejjem ngħid 55, għax 55 it's his favorite number. 56. U 106 days. Literalment kellu sinus minn għalih. U kien iċempilli tini n-number ta' tabib għax is-sinus mhux jgħaddili, panadols mhux jaħdmu. U ħadni Mater Dei. U r-riżulta li kellu 3 nefħiet ġo rasu li jien dak il-ħin meta t-tabib qalli 3 nefħiet. Jien għattawija. 3 nefħiet issa jinżlu. Ma nafx. Hu missieri kien magħna fil-kamra. Faqajk bim l-ewwel. Mbagħad spjegali fid-dettall x'għandu li kellu 3 tipi ta' cancers f'rasu, qasna fesat xejdula l-kelma onestament. Li niftakar żgur li jiena raj dalma sewda ħarist f'għajnejh u nara l għajnejh żgħar kulur eżatt tiegħi għajnejh. Laqqas huma rjekti kull ma kellu għajnejh ħomor u dak innaqad dmuħ imma ftit. Li bejt najda mhux qed jifhem x'għandu. Ħriġt mill-portiera tal-emerġenza. Forsi kont daqsxejn aggressiva ma niftakarx għalfejn għamilt hekk, taf kif u kull oġġett li beda jiġi għal wiċċi bejt ingaraħ. Kull oġġett kont wisq aggressiva li sakruni f'kamra. Xokku. Thank you kbira ġifieri n-nurses li kienu hemm dakinhar, securities li sakruni literalment f'kamra, xokk enormi. Rrid tinċempel hija kien xogħol. Kelli bżonn l-ommi miegħi. Ommi kienet imsifra. Holiday mal-girls. Ma nafx. Kelli tama kbira li mfejqu, telefonati li bejt nagħmel kull imkien. Ma ħodonix ċans. L-unika ħaġa li ngħid almenu kien kontent qabel għal għajnejh kellu aptit ġilat u mhux suppost kellu jikol xejn għaliex l-għada filgħodu kienu ħajoperawh u jiena isni ġejt xi purtani mit-tobba u għatlu ħiet il-ġilat, ara ġej il-ġilat. Mort nixxi, San Ġwan nerġajt mort, konna jgħinu l-best friend tiegħi, għalaqt il-portieri biex ħadd ma jarani, ġilat u ġilat jiena u bejna nikluh, kien il-ġilat favorit tiegħu. U għatlu norqot miegħek, għalli m'hemmx għalfejn torqod miegħi. Għatlu mela niġi għadha nġib il-laptop għatlu nkompli biex xogħol ħdik. Għalli, bat il-laptop taħt idej ħares lej għatlu nara kada. Just. Għalli moħkem. Għazek. U l-għada. Għassibt il-raġel fis-sodda ċempil tlotlu fejat għalli mal-lejl il-papa għalli bħazin, intilef minn sensi, ħijat għajtiju għalli għallejtek rida. Għalli Mater Dei u għadna nistennew maħseb iktar minn 24 sija. Jienu hija fil-kamra miegħu mitluqin. Nistennew l-organi biex. Xadda. U hekk mitmana kontent. Maħalla. Again, ma nistax inkun egoista, għaliex xtaqt li tajtu treatment bħal ħafna nies. Nkun nista' nkellmu, nkun nista' nkun ħdejh, imma t-tabib kien ħares lejha u qalli tkunx egoista Rajza. Għalli stabilli tieħi treatment u jonqos u tara ħibati weġġa' muġuħu. Tlaqas ċans ngħidlu nħobbu xejn. Da kollox. Llum nipprova ngħix. Tengo dan il-karattru tiegħu, ħafna l-karattru tiegħu, ġifieri kull fejn kun inferraħ daqsu nħu pjaċir kull fejn kun jgħidu li ma propja missierek. Ġifieri dik hija xi ħaġa kbira lija. Ftit qabel ma miet, papa qatt ma kien persuna jixxin tar-rigali dejjem il-mamma ħadet ħsieb. Kien tani dil-qalb tad-deb. Ġid-dar ta' softojiet tifla, din necklace. Fejqat b'sar tal-fejta jili. Erfajta u ma nafx fej erfajta wara li miet ħlomt b'xaħat jiftaħ il-kaxxa u qed jaqbada f'idejh u qomt tinfittxa. Sinjal biex nilbisha.
Ullum għada foni. Ma taqlaħiex. U nispera li ma nitlifiex, dik dejjem nibża li ma nitlifiex. Sorry, nikpi imma niprofa nżomm imma fejn jidħol id-dadi. U anke fuq social media nħobb naqsam daw l-affarijiet, nħobb naqsam li nkun muġuha, għaliex hemm ħafna nies li għaddu minn dal li kun għadda kollox imma dan huma weġġat titallem tgħix bihom. Dak kollox. Oh no. Again. You can't just look the other way, but it's flame grilled with fresh vegetables, juicier than with a fluffier bun. Flame grilled tastes better. U issa relazzjoni mal-mama? Ħafna ħjar. Ovvjament xintlift il-papa, mhux għax ma kellix option. Imma illum inħares lej il-mami u ngħid l-unika waħda li baqali. Ma nixtieqx li jġrila xi ħaġa u ma ngawdijiex, anzi dejjem nitlob il-bambin li ħalli li kemm jista' jkun biex ingawdija kemm nista'. Taf li jekk forsi ġilit magħha f'dak iż-żmien ta' separazzjoni. Taf xi ġifieri il-parents tagħha separaw u taf ir-reazzjoni tagħha bħala tifla, ġifieri kienet taf ir-reazzjoni tiegħi kif tkun. Imma le, nikbu flimkien jienu u nu pjaċir naraħħa li llum naraħħa ħjar għax ovvjament meta il-papa ħassita daqsna u naħseb it-triplu għaliex qatt ma passret li meta titla' id-dadi ħajmut. U probabbli għaddit bil-guilt tagħha. U ngħidlek illum jekk insaqsija tgħidlek għadni bil-guilt. Għax kieku kienet taf li l-papa ħajmut, tajm xhur kienet ħatibqa' miegħu biex tħallih jitlaq. Taf kif more in peace. Thank you. Umsaħaw, għax għandek il-makeup. Nieżelu. Iva. Għax dak u mux waterproof. Lew. Jinu namil make-up għattu le. Mux sanikpi. Ma malli nsemmi jismu daqsek. Ġifiri il-mami l-lum nħu pjaċir anka meta tbat li u ħarġet u hekk. She deserves to be happy after all. Għada zaħira. Għada zaħira, 57 u ma ridix. Manzi niprofa ma norijiex li jina nkun ħażin, pero tħossni. Tkun taf preparani, fim taj li sma ġej il-miliet. Ġej Father's Day, ta' fejja, you can do it. Diki, niprofa nkun strong, kemm jista' jkun, niprofa. Pero, strong kemm tkun strong naħseb huwa importanti ħafna li nħallu lilna nfusna meta nkunu f'din is-sitwazzjoni jekk kif qegħdin bħalissa li jiena terapista tiegħi qed tgħidli stay with your feelings. Ġifieri jekk qed ħossok hekk, tippruvax tilbes maskla. Le. Ħossok hekk, u mbagħad inkomplu. Imma jiena nemmen ħafna li kulħadd jafaw din għatta ħafna drabi jiena nemmen ħafna li meta n-nisa ħalluna dejjem ikunu madwarna xorta. Jiena nemmen u anki ħallunna ftit sinjali. Jena nemmen li jekkat li ħlomt li rajt il-ġizirana, jena nemmen li dik tkun il-papa tijak qed jgħidlek isma' ilbisa, dik qalbi edha viċin qalbek. Veru, għax ħlomt pari dej tiegħu jiftaħ il-kaxxa u l-qalb qed naraħ qed imiss il-qalb. Su reminder mur għalija dik. Thank you tal-li samt dil-istorja maħna, għax diffiċli. Forsi vera nikpi, imma kieku taf kemm nkun relief. Ġifieri mhux il-ġurnata tiegħi tkun ħażin, ta' laqas xejn. Anzi, nkun aħjar għax ngħid tkellimt fuq. U inti il-papa tiegħek iġiblek żewġ emozzjonijiet li huma kontradittorji ta' xulxin, id-dwejja li mhux qiegħed miegħek. Eżatt. Però tiftakar fl-imħabba kbira li għandek leħ. Eżatt. Li hija hang on to that one. Hang on to that one. Għax
Għaw minn laqas jaf ġifiri kollu imħabba jekk lejn il-papa tiegħu, ġifiri nek ngħid xi kultant. In-nies iżommuni, jimmotivawni, għalhekk nupeċi naqsam dol affarijiet fuq socials tiegħi li jgħidu li rajs, hu pjaċir, jiena missieri ħaj, u qas jagħti kaslili u qas it-tfal tiegħi. U nibda ngħid ej, all right, għandha raġun dil-mara. Jew isma' jiena tliftu kelli sena, qas niftakru. Biex tipprova tikkonsla lilek innifsek tajt, all right, mela jiena gawdejtu għalmenu 33 sena. Nitkellmu nara fuq socials. Issa intilek qisu xi 8 snin. Ekku. Kif Rajza spiċċat My Trio. U naħseb kull fejn tmur My Trio l-iktar li jarfek kulħadd illum il-ġurnata. Bdiet bċuċata. Dak iż-żmien kellna Facebook, dejjem nitfa' ritratti ta' tfal, ta' 3 tfal, kont minn dejjem tkunu żarpes li f'xulxin li bisom paritx u x'nafien. Żgħira. Allora dejjem nagħtikom ritratti jew video, ġifieri għalhekk għatlek lili minn mindu kon żgħira, ritratti ma jifqu qatt. Fimtek. U kont nippostja spiss l-isem tal-My Trio għażlitu li Danita tal-Manċik biex niftehmu. Kont titkellem magħha u kienet qalt li rajs, qalt li l-isem tal-page għamlu My Trio għat 3 tfal, ġifieri biżgħat aħal isem minn hemmhekk ġi. Bażikament kont imsifra l-Amerika u bejt nippostja ħafna aktar mis-soltu u sibt message mand brand partikolari li jisma' x'inti nżel lura tixtieq li nitkellmu u nikkollaboraw. U jiena nżilt Malta u aċċettajt. U mbagħad normali minn ħanut iġib liħor, ħanut ieħor iġib liħor. U spiċċajna llum social media nħu pjaċir naqsam ħafna ma' nies brands li aħna nużaw ta' kuljum li nilbsu jew fejn immorru. L-iktar ħaġa importanti mel li dejjem għax ridu t-tfal, jikkelli momenti fej t-tfal tiegħi ma ridux jidru fuq social media, normali waqt li qed jikbru qabel l-iskola, per eżempju. Min jaf kemm ġieli saqsew in-nies fejn għat-tifla ma tidirx it-tifla, mhix komda li tidher, jew it-tifel. U l-iktar ħaġa importanti li nkun reali. Għaliex jiena ma rridx dik il-persuna li tiftaħ social media u tara lili u tajt di dejjem hekk b'xara nuklat, dejjem dal-lipstick, bi3 tfal perfetti u bir-raġel iħobbaw. No. Jien ikun irrid li dik il-mara jew anke raġel illum il-ġurnata li fetaħ il-daw jara lili milux minn fetaħ l-Instagram jgħidlek allura jiża x'ġurnata kellha ma stajx naqaf nikbi. Kelli ġurnata ma nistax naqaf nikbi. Kont vera ħażin. Jiġu ġranet fejn it-tfal qabżu ili, normali, mhux kollox. Għandi għarrajt forsi nuri ħafna li għandi l-girls OCD, fissati fit-tindi, fil-kollu bil-barmil, imma nħobb nurihom kemm għandi t-tifel traskurat. Fim, tal-ix marriċ li dawk il-mamiż jgħidu it-tfal ta' di. Le, problemi kolli dejjem, minn mewt għaddejt. Separazzjoni mill-parents tiegħi għaddejt ukoll. Min ma jkollux problemi mel. Xorta naqlaħħa ta' xi kultant. Għax forsi għax niftaħ iż-żejjed. Xorta nammel li xorta naqla naqra kritika għax forsi jiena open ħafna, imma dik ta' minni jien. Dik Rajza tal-My Trio. Fil-fatt konna din nitkellmu hekk li għax għandi xi kumment hawnhekk li kemm min hemm min jiktiblek ċertu kummenti di kollox b'xejn u għax Llum laqas ir-raġel ma jtejni xejn f'xejn, taf kif ġib il-kelma ġifieri sepp wara l-brands ħadd ma jtik xejn. Ġifieri tal-li inti tini dal-mag u tajli ħaqek ta' anti u lek. Kulħadd ikun irrid. Tajtuli għax taf li jien ħaniħu ritratt bih jew ħajjider b'xi mod. Ġifieri ħadd ma jtik xejn b'xejn tittaħdem għalih. Ħafna nies ma jifhmux ix-xogħol ta' ngħidu influencer x'jirrikjedi kemm hemm meetings qabel nipprova l-affarijiet jinġi li kont f'restorant qomt u tlaqt, tħallastu tlaqt. Ma kellix għalfejn inħallas għaliex huwa parti mix-xogħol tiegħi, inqum ngħid il-waiter ħanħallas ħanitlaq. Jgħidli le aħna ma ftemniex li jista' joħroġ il-content. No. Għax ma qdejtx tajjeb jien, ma kienniex tajjeb il-familja tiegħi, aħseb wara l-followers tiegħi. In-nies dawk ma jafuhomx. Kemm nirċievi anka delivery ta' brand li ħanibda magħha.
Ngħid le, mhix tajjeb. Jo servizz ma kienx tajjeb laqqas. Ġifieri, hemm ħafna xogħol u issa iktar mod tikber din l-industrija tal-influencers, il-marketing qed jikber, allura ir-regoli qed jikbru. Jiena m'għadniex ituni dawn ngħid kemm ħelu le. Hemm ħafna xi tgħid dwaru, nżomm il-ħin, nżomm id-diski xirrid nitfa', ġifieri hemm ħafna xogħol. Tagħmel l-editing, ara kull brand. Imma ovvjament għandek il-pressure li tajt nispera li tajjeb, tħoss ir-responsabilità jekk ma mhux tajjeb. U niċċekkja ma' supplier isma' kif mort. Ma morx tajjeb kif xtaqt, x'kien hemm ħażin. Forsi jiena ma spjegajtx ruħi sew, jew forsi jiena kelli bżonn nagħmel hekk. Jiena mhux qed ngħid dawn l-affarijiet biex in-nies jifmu it-tip ta' xogħol għax kulħadd għandu x-xogħol. Jiena qas nifhem ix-xogħol ta' avukat, qas idea m'għandi, qas ta' hairdresser ma nifhem. Imma tal-bxejn, Appart il-fatt li jiena naħseb li mhux dejjem ikollok aptit tmur ġo ħanut, toqgħod tipprova l-ilbiesi u toqgħod turi l-ilbiesi għax jiena dik ġieli ġrat li kollok xi ħaġa titfa' xi storja tagħmel xi ħaġa u ma jkollok aptit, issa dak li jkun jgħid allura hemmhekk m'intix qed tkun ġenwina, imma żomm. Aħna qed ngħidu ġenwina fuq il-prodott tal-ewwel. Eżatt, jiena meta kont nagħlem tajjeb u kont inqum filgħodu u jkun bidwejja fil-klassi, ma kontx nidħol bidwejja, smile on your face, business as usual. Eżatt. Jiġifieri meta Rajza daħlet ġo ħanut u trid irrid nagħmel xogħri, ma nistax qabel nagħmel il-video ngħidilkom illum għandi ħafna dwejja imma xorta qiegħda f'dan ħanut. Jew libsa libsa bidwej. Bil-fors hemm element ta' performing li trid tagħmel bil-fors. Meta tmur fl-uffiċċju għax-xogħol. Mhux hekk. Jew hairdresser tkun għadek kif iġġieled xi ġilda ma' raġel titmur għax-xogħol. X'tagħmel toqgħod bin-nervi ma tagħmilx blow dries, ma tagħmilx żeba. Trid taħdem xorta. Mhux hekk. Jiġifieri jiġu momenti speċjalment meta għaddejt minn dan kollu, is-separazzjoni speċjalment kien xokk kbir. In-nies jindunaw mill-ewwel li jkun ġali xi ħaġa. Għaliex tant jiena persuna pożittiva u mill-ewwel inqum inkellimhom li ma li jaqbes ċertu ħin u ma kellimthomx jindunaw li ġali xi ħaġa. Jiġifieri u dwejja meta ma jkollokx aptit. Jiena llum jekk ngħid m'għandix aptit nitkellem fuq social media, mhux se nitkellem għaliex għandi il-faċilità li nista' ngħid illum noħodha off, nista'. Imma jekk jien għandi brand li llum ftemt magħha li llum jitlala r-reel, trid tagħmlu. Irrid nagħmel il-makeup u nagħmlu u jrid joħroġ. Inkella mis neħsib talih qabel. Għax dak parti mill-ħobża tiegħi, ix-xogħol tiegħi. Fil-fatt kien hemm żmien konna naraw ħafna lir-raġel. Hija Chris għeni ħafna. Li Chris sar kważi parti mill hija mill-ħabta bidi jħod li over mela mill-ħabta. Mill-ħabta l-brands hemm x'taħseb ikun inkludu r-raġel, x'taħseb huma jirrifjutax għaliex hu jħobb u mhux biss għax iħobb. Minn dejjem istapportjani f'da x-xogħol. Ġifieri anke meta qabad miegħi kont għandin immodella u kont għandin ħusem f'competitions, ġifieri dejjem kien jew pjaċir. Malli rani nibbildja dan ix-xogħol emmen aktar fija għaliex qabel kien jgħidlina kont nħu kors ta' dwiefer, nħu kors nagħmel il-kejkiet, jiena nħobb nagħmel ħafna affarijiet. U kien jgħidli Furja, ħanaraw dax-xarm xi xa taqbad. U meta taqbad bis-social media kien qalli ħanaraw kemm ħaddum. Ma kienet tidher li hija xi ħaġa li vera nħobb jien. Però jgħinni ħafna fix-xogħol. Forsi vera, ftit xurilu kien jidher ħafna. Però issa sab xogħol u ġvera għandu xogħol naqra stampenjat minn li kellu qabel, allura ovvjament ma jkunx jgħinni ħafna behind the phone, għaliex jgħinni ħafna anke jmur jiġbor li pick-ups ċertu affarijiet, jgħinni ħafna fl-admin li huwa importanti ħafna. Però il-fatt li għandek 3 tfal. Jgħinni fit-tisir, jiena dejjem hekk ngħidlu. Jekk issajjar li kuljum. Entni ħafna, għax ma nafx insajjar mel. U ġieħ ta' ras kbira fil-ħoti. Ma nafx insajjar, naf insajjar. Fimtek. Imma li tfali ħasġu mill-iskola jgħidu, erġajna. Fimt. Ankina, ma t-tifel tijaj dejjem. Naraħ jiekol, un bat ipoġġiħem, najlu. Maġbok. Mux dak li taf kif. Maġbok. It's good. Ninduna. Allora najdu li tejni fit-tissir u forsi naqra twasal li t-tifel il-futbol u hekk. Naqsmu ħafna xogħol. Jien dejjem ngħidlu as a parent bi 3 tfal
ma nistawx it-tnejn li aħna sad-9 ta' billej xogħol. No. Ma nistawx. Allura kellna niddeċidu u jien forsi ħafna nies ma jaqblux magħha di. Jien u Chris biddilna daqsxejn l-rwol tagħna. Inna ħafna inna b'dal-pattern li jien għandhom naqra iktar mix-xogħol, right? U jien ġabar kmieni id-dar u jkun jista' jgħin fl-affarijiet tad-dar, speċjalment it-tfal biss jekk juħasib l-emails tal-iskola, dik u ġieħ ta' ras. Għax inti kollox bajtri. Jina qasuli minn fuq il-mobile tiegħi. Dik li inti ġi tifla għamlet il-crafts. Jina, kellek il-crafts. Mela l-bira kellu l-ħessil il-papa. Taf kif, kenna naqsmu. Iva. U ma niddejaqx ngħid li biddinna ħafna mill-pattern li qabel konna li jina mmur għax-xogħol, niġbor it-tfal dejjem jien mill-iskola, mbagħad imur id-dar, insajjar, nagħmel sa 8 ta' billejn naħsel il-ħwejġ, bla bla bla. Hekk konna u r-raġel tiegħi dejjem xogħol għax kien chef jaħdem catering. Illum switchajna, ġejtina aktar busy, għalix le. Ma mux kulħadd. Memx regola li il-mara bil-fors fi satejt tkun id-dar. Mux hekk. Jew ir-raġel bil-fors. Fil-5:30. Jina għandi raġel li l-affarijiet li nagħmel jiena kapaċi jagħmilhom. Allura, jien l-importanti li meta ġew it-tfal mill-iskola hemm xi ħadd id-dar. Isek ir-raġel inserta li ħajdu mix-xogħol tiegħu li avżani u jien ġabar kmieni. Eżatt. Jina naħseb importanti ħafna li it-tnej taqblu fuq din il-flessibilità, because at the end of the day, work-life balance, din hija l-work-life balance, li inti, kif qed tajt inti, ma jistax ikun it-tnej li intkom, sad-9 tnej li intkom, illum jien għada int. Forsi 5 snin oħra, terġa' tinbidel il-folja. Jiena dejjem hekk ngħidlu Chris, ngħidlu forsi tixtieq għax jiena Chris chef. Forsi tixtieq li taħdem f'restorant fil-għaxija x'naf il-passjoni tiegħu u għall-ikel fin biex niftehmu, għajdli. Imma naħseb oġbitu li ma jmurx għax-xogħol fil-għaxija ħadem biżejjed chef billej, festi, Easters, Christmas Eve u hekk. Ġifieri naħseb issa għamel 10 snin straight ma jkunx magħna dejjem xogħol. Ġifieri minn filgħodu sa fil-għaxija, ġifieri naħseb issa d-daqqa tiegħu li gawdina iktar itfalu. Eżatt. U inti daw l-aħħar sentejn issa għamilt transition ukoll għal fuq televiżjoni bħala presenter. M'hemmx differenza kbira u ġivera. Jew ħassejt differenza. Għax jiena ma tantx inħossa differenza li nkun qudiem kamera li qudiem kamera tiegħi. Biex nirrikordja l-programm normali, inħossni naturali ħafna. Tajjeb. Però barra nintaqa' ma' ħafna nies, ġifieri f'da sentej, 3 naħseb. 3 ta'. Kemm il-wieħed għamilt? 3? 3. 3, okej. F'daw 3 snin, innotajt ħafna nies li jgħidu li barra, inti ta' television. Umma ma jafux li ma jitrijo xejn, ġifieri naħseb nies li hemm following differenti, Iva. Li forsi ma jżawx social media. Iva. Kumon nista television. Iva. U għamlet effett, ġifiri, umbat kienem minn beda jiffollow jani għax jaf li jina dik ta' television, dik għanda, fimt, fuq social media. Fimnija platform sabiħa, minn dejjem għalekatlek minn dejjem, il-mama dejjem tajdli, iqafi tawweċ. Jina, jirrit inkunek, fej tara kamera, tara rajiza. Ġifiri television nħobbu kol, jekkux radio nħobbu wkoll, ħatajli ma radio memx kamera. Differenti. Imma koll, dan it-tip, dejjem ġofija, ġifir ma nibża minn xejn, ma nistħix. Tafx dejjem xtaqtmel. Li naqra l-ħabarijiet. Imma qatt ma qrajtu. Ismani, l-ewwel naħseb li tkun ġurnalista. Tajjeb, nibdew minn hemm. Mbagħad nagħmlu naqra transition żgħira. Għax mhux sew nixtixti għodek ma milġi, naqra l-ħabarijiet. Tajjeb, jiġifieri wasalna fit-tmiem il-podcast. Tiġà kont ħansaqsik x'tixtieq tagħmel f'2026 imma sa tiġà nafu li ħataqra l-aħbarijiet. Minn hemm minn ħanaslu tajjeb, jekk ara jien nemmen li jekk vera trid tasal x'imkien. Vera. You'll do it. Veru. You'll do it. Veru. Pero jina nawguralek. Thank you, Mux li taqra fuq l-ħabarijiet. Le. Ma nawguralek jalla tibqa sejra kif inti. Il-papa dejjem miegħek. It-tfal jikbru. Ekku.
Jikbru. Malajr ħafna. Malajr ħafna. Ġifina, vera minn qalbi nawguralek li tibqa sejra kif insejra. Għax jiena nħoss li n-nies li jkunu din jarawna huma dawk li tellawna u dawk li uniżluna. U jiena nemmen li meta persuna turi il-ġenwinità tagħha kulħadd jinduna. Kulħadd ikun jaf. Ekku. Allura nibda ngħid ara jekk persuna jkollha daqshekk nies isegwuha, mela sinjal li ta' kuljum qed ittihom xi ħaġa. Forsi tħoss li iva influencer jiena x'vokazzjoni din. Imma tiskanta ta' b'kelma li tajt. Vera. Kemm inti għandek platform li hija ħafna nies jgħidu għax is-social media, però leħnek u l-platform tiegħek u l-eluf ta' nies li jarawk kuljum, inti għandek ħafna il-kelma li tipprova nsir power. You have a lot of power. Għandek dak il-power li tagħmel ħafna deni u ħafna ġid bil-klim tiegħek. Ġifieri nħoss li inti tagħmel ħafna ġid. Għax kieku m'għandekx min qed isegwik kuljum kif isegwuk. So, continue using that power the way you are using it u jalla jitriplaw lek in-nies, tajjeb. Għaterġad bikini, thank you. Napprezza ħafna, ħafna. Qabel ma titlaq? Mela, għandi naqra fwiha, għawek, grazzi lil Tashbix Perfumery. Thank you. Għawek di għal-qwili, nħobb niftaħajna biex naqra xem. Is-soltu tkun xema, tajjeb? Tibqa rekordju. Iva, mela, ħanaraw. Iva, mela. Għawek għanna naqra xema ikkolorita, para li għandek fejt podġija. Għandi zgur. U għawek għandek naqra trattament grazzi lil Majuka Spas, tajjeb? Grazzi. Thank you lilek. Vera kelli bżonna dijek. I'm happy. I'm glad. Grazzi Raiza. U qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lilkom li qegħdin tarawna u lil Morgan għal-ħwejjeġ, lil Gabi għal-makeup, lil Luxonas għas-set u Herba Jelisin għal-xari. U il-ġojellerija Valletta Glass. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġġub lilkom minn Welby's Supermarket, Dacia Malta, Burger King, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Valletta Glass, Positive Parenting Malta.